ġellitni nqaxxar il-leħija u xari. Jiena Lea u llum meta ma' Daniel ħanamlu riklam tal-biża. Tlaqna. Mela ħanibda billi nagħmel żeba ħadra biex jiġi tal-biża. ġellitni nqaxxar il-leħija u xari. Bdejt billi nħallat aħdar u isfar biex jiġi qisu lajm jajjat u mbagħad blendejtu kollu ma' wiċċu u ma' rasu, għamiltlu abjad taħt għajnejh biex jiġu bħala concealer u għamiltlu kontur iswed biex jaqla mal-aħdar ċar. U mbagħad għamilt kollox bil-powder biex jiġi matt u bdejt bl-eyeshadow aħdar skur. U qbad nagħmel it-kemmix u linji bl-iswed u l-aħdar skur. U mbagħad għamilna naqra eyeshadow taħt l-għajnej biex jiġi iktar tal-biża bl-iswed u mbagħad fejn kien hemm l-iswed żidna l-highlights bojot biex jispikkaw jaqalgħu iktar fejn xulxin u qbad timpenġilu iktar bl-aħdar onqu u idejh biex jibblendjaw kollox b'daqqa. Hawnhekk għandna l-mudell lest tal-biża ħafna lest tar-riklam bħala mudell li ċaqlaq daqsxejn l-emulaw imma rranġajna. Thank you. Saqqu ta' Silvia Bazar, kemm ilhom li bidluh laqqas għadhom iqumu jinħasdu daqs kemm komdu.